Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Isuti nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum id-29 ta' Lulju il-Knisja tagħmel il-festa it-tifkira ta' tliet ħbieb ta' Ġesu, Santa Marta, Santa Marija u San Lażru, it-tliet aħwa li kienu jilqgħu ħandhom f'Betanja li Ġesu qajjem ilħuhom Lażru u xekk mill-mewt ftit qabel il-passjoni tiegħu. Ejjew għalhekk eżiskuti nitolbu bl-interċessjoni ta' dawn il-ħbieb ta' Ġesu biex aħna wkoll nkunu ħbieb ta' Ġesu. Biex Ġesu wkoll biex aħna wkoll Ġesu jkollu post speċjali fil-ħajja tagħna. Kif Ġesu kellu post speċjali fil-ħajja ta' dawn l-aħwa, kif kien parti mill-familja tagħhom, Ġesu għandu jkun parti mill-familja tagħna. Eżiskuti, ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ħutna il-mejtejn tal-familja mifsud. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, Ibnek Ġesu oġbu li Santa Marta, Santa Marija u San Lażru jilqgħu ħandhom bil-qalb għat-talb tagħhom. Għatina li naqdu bil-fedeltà lil ħutna kollha fi Kristu biex inti tilqana għandek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżies, ejjew inħobbu l-xulxin, għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb mwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla, għax Alla hu imħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina, għax Alla bat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma għax ħabbna hu u bat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Eżies, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu l-xulxin u jammar fina u mħabbtu ssib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna nagħmlu fih u fina għax tagħna semm mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-Missier bat lill-Ibnu s-Salvatur tad-dinja. Kull min jisqal li Ġesu u l-Iben ta' Alla, Alla jammar fih u f'Alla. U aħna rafna l-imħabba ta' Alla għandu għalina
u hemm minnija. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej. Tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. X'għandu l-kobor tal-mulej miegħi. Ħanollu ismu kullum kien. Jinfittixt il-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jisken fih. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżgħu mill-mulej għad-disin tiegħu, xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru u jbatu l-ġuħ. Min ifittex il-mulej, xejn ma jkun jonqsu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Jiena d-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej. Min jimxi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħafna Lut kienu ġew għand Marta u Marija biex ifarġuhom minħabba ħuhom. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqgħu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu: Mulej, kieku kont hawn, hija ma kienx imut. Imma wkoll issa jiena naf li kull ma int titlob lill-Alla, Alla jagħtihulek. U Ġesu qalilha: Ħowk jerġa' jqum. Qaltlu Marta: Jiena naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu: Jiena hu il-qawmien bil-ħajja. Kull min jemmen fija u kol jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu inti dan? Iva mulej, weġbitu: Jiena nemmen li inti l-Messija l-Iben ta' Alla, dak li ġie fid-dinja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Darba waħda wieħed kittieb għal sentenza li fija ħafna x'wieħed jomot u xifhem għalhekk ben wieħed ieħor. Qal fil-ħajja iktar mill-nfittxu it-tweġibiet il-ġusti huwa ħafna iktar importanti li nagħmlu il-mistoqsijiet li nfusna l-iktar importanti u x'hekk. Donnu biex insiru nafu lilna nfusna u dak li hu l-iżjed importanti fil-ħajja, l-ewwel tiġi l-mistoqsija. Għax ma tiġix il-mistoqsija jfisser li nkunu ngħixu fl-għama. Il-mistoqsijiet il-ġusti, il-mistoqsijiet l-iktar importanti. U llum xtaqt nibda billi nistaqsu ftit lilna nfusna hekk. Mistoqsija importanti ħafna. X'inhi l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja?
Għalija, x'inhu l-iktar importanti? X'jiġi l-ewwel? F'kelma waħda, min hu Alla tiegħi? Jew x'inhu Alla tiegħi? U x'hekk għax l-iktar ħaġa importanti f'ħajti hija Alla tiegħi. Mhux hekk Alla l-veru ma jistax ikun it-tielet jew it-tieni jew it-tielet jew ir-raba' post għax inkella mhux Alla tiegħi. Alla tiegħi l-iktar ħaġa importanti f'ħajti, allura kemm importanti nagħmilha din mistoqsija. Ma nafx tajtux każ l-ewwel qari tal-lum mill-ewwel ittra ta' San Ġwan kapitlu 4 versi 7 u segwenti hija silta waħda mill-isbaħ siltiet tal-Iskrittura mqazza Ħuti. Ara x'jgħidilna San Ġwan, ispirat minn Alla ovvjament. Eżies, ejjew inħobbu lil xulxejn għax l-imħabba ġejja minn Alla u kull min iħobb u mwielet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma rafx lil Alla għax Alla hu imħabba. Tafu x'qed jgħidilna San Ġwan Ħuti? Li l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja hija Alla u l-imħabba. U Alla u l-imħabba ma tistax tifridhom minn xulxejn. Ma jistax ikollok lil Alla u ma jkollokx l-imħabba vera. Kif ma jistax ikollok imħabba vera ma jkollokx l-Alla, Ħuti. Għax Alla jgħidilna San Ġwan u imħabba. Innu taw ftit x'in id-differenza, x'in id-differenza bejn meta tgħid Alla jħobb u Alla hu imħabba. Id-differenza hi li meta tgħid Alla jħobb, tista' tasal li tgħid Alla ma jħobbx. Impossibbli, imma tista'. Meta tgħid il-bniedem iħobb, tista' tgħid ukoll il-bniedem ma jħobbx iżjed. Meta tgħid Alla hu imħabba, jiġifieri l-identità tiegħu min hu Alla huwa mħabba, allura Alla ma jistax ma jħobbx. U dak li qed jgħidilna San Ġwan f'din littra tant sabiħa Ħuti. U allura l-mistoqsija preċiża li rridu nagħmlu f'ħajjitna aħna fl-ewwel post f'ħajti hemm Alla u l-imħabba jew xi ħaġa oħra. Għax m'hemmx Alla u l-imħabba jfisser li l-ewwel post f'ħajti hemm Alla fals. U fil-waqt li Alla l-veru jatina l-imħabba kollha, Alla l-veru jagħmilna verament liberi, Alla fals Ħuti jagħmilna skjavi tiegħu. Alla fals jaqridna bil-mod il-mod. U x'hekk qed jgħidilna San Ġwan illum. Kemm hi sabiħa, kemm għandna bżonn inħalluha tewden ġewwa moħħna din mistoqsija. X'hemm fl-ewwel post f'ħajti? Alla hu verament l-ewwel post f'ħajti, l-imħabba hi l-ewwel post f'ħajti. Għax taf kemm rridu noqogħdu attenti għax faċli dawn it-tnejn nifirduhom minn xulxin, jiġifieri Alla u l-imħabba. Hemm ħafna affarijiet Ħuti li ħafna drabi jkunu egoiżmu kbir u jilbsu l-maskra tal-imħabba u ma jkunu mħabba xejn, ikunu egoiżmu li jimmaskera ruħu u x'hekk jilbes il-maskra biex jidher li huwa mħabba. U dan id-dinja mimlija bih. Kulħadd jixtieq min iħobbu. U kulħadd jifhimha din li importanti jħobb. Però għaliex ħafna fid-dinja ma jirnexxilhomx? Għaliex donnu fid-dinja tagħna iktar ma nifhmu li l-imħabbija importanti, iktar jibda jiddomina l-egoizmu. Sempliċi, għax mingħajr Alla naslu li nifhmu kemm importanti l-imħabba, ma naslux ngħixuha. Ma naslux ngħixuha. Għax mudell tal-imħabba vera wieħed bis-sem Ġesu msallab. Aqla għajnejk minn fuq Ġesu msallab u tispiċċa tagħmel kollox minn barra tħobb. Tispiċċa tgħix għall-egoiżmu tiegħek Ħuti. Tispiċċa titkellem forsi fuq l-imħabba ma tgħixiex. Tispiċċa trid min iħobbok ma mhux kapaċi tħobb. U hekk titlef id-dinjità tiegħek ta' bniedem. U bħal eżempju mill-isbaħ il-qari tal-lum jatina u xekk il dawn it-tlieta min-nies li Ġesu ħabbewħu kejf. Li jarfu jifmu ir-rabta bejn Alla u l-imħabba, bejn Ġesu u l-imħabba vera. Tant li u xekk f'din l-esperjenza tant diffiċli jgħixu meta mietħuhom kif smajna u xekk. Iseħħ dan id-dialogu tant qawwi. U Ġesu lil Marta jgħidilha jiena hu il-qawmien u l-ħajja.
kull min jemmen fija wkoll jekk imut il-mewt tal-ġisem jiġifieri jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Issa din il-kelma mewt hawnhekk tfisser differenti ma jmut qatt. Fil-Bibja hemm żewġ tifsiriet għall-kelma mewt, hemm il-mewt tal-ġisem li l-kol kemm aħna rridu ngħaddu minnha, imma hemm l-ar tip ta' mewt li Alla ħares qatt titlef l-Alla għal dejjem. Dik hi l-vera mewt, dik hi l-vera xi ħaġa rridu nibżgħu minnha u x'hekk eżis ħutej. U allura min jemmen fija ma jara qatt din it-tip ta' mewt li Alla ħares qatt jitlef l-Alla għal dejjem. U Ġesu llum jitfa' ħarsu f'għajnejja u f'għajnejk u jgħidilna dik l-istess mistoqsija. Temnu inti dan? Nemmen jiena li huwa permezz ta' Ġesu biss li nista' niskopri żbuħija tal-ħajja. Li permezz ta' Ġesu biss nista' nasal għand Alla u Alla jasal għandi. Permezz ta' Ġesu biss nista' verament inħobb u nħobb il-verità tant li bħal Ġesu nasal li nwarrab l-interessi egoistiċi tiegħi biex inħobb lill-oħrajn. Innasal li npoġġi l-interessi tal-oħrajn jew aħjar il-bżonnijiet tal-oħrajn qabel l-interessi tiegħu permezz ta' Ġesu biss. Qudiemna għandna din l-għażla kbira eżis ħutej. Jew li ngħixu kif għexu dawn it-tlieta li poġġew il-Ġesu ċ-ċentru ta' ħajjithom u skoprew il-sbuħija tal-fidej, tat-tama u tal-imħabba. Jew ngħixu kif trid id-dinja. U nkomplu nafġu kif taffiċ id-dinja. U nkomplu nweġġew il-xulxejn. U nkomplu nikkomplikaw il-kobba mħabbla li tinsab fija d-dinja tagħna għaliex. Għax mingħajr Alla l-bniedem ikisser biss jaf. Ikisser lilu nnifsu u ikisser lill-ajru. Irridu nażlu kull wieħed minna. Jew il-Ġesu jew id-dinja. It-tnejn ma jistax ikun. Kjoġobkom inqumu bil-wieqfa. Ħuti Jeżies li tilqa tisma' u taqdi lil mulej huwa dak li jagħti sens lil ħajja tagħna nisranija. Nitolbu li jkollna l-istess atteġġjament li kellhom l-aħwa ta' Betanja meta Ġesu kien jgħaddi id-dar tagħhom biex jistrieħ. Ngħidu għalhekk flimkien, żommna fis-servizz tiegħek mulej flimkien. Sabiex il-bnedmin kollha isibu fil-Knisja dar miftuħa beraħ fejn iħossuhom mill-quwa u maħbuba bħalma kienet id-dar ta' Betanja għal Ġesu. Nitolbu żommna fis-servizz tiegħek mulej. Sabiex il-mexxejja tal-popli iħabbilku ħalli fid-dinja kulħadd ikollu saqaf fejn jistkenn. Nitolbu żommna fis-servizz tiegħek mulej. Sabiex dawk li m'għandhomx dar fejn joqogħdu isibu min jilqagħhom u jaqdihom bl-istess imħabba li bija Marta, Marija u Lażru kienu jilqgħu għandhom lil Ġesu. Nitolbu żommna fis-servizz tiegħek mulej. Sabiex il-laqgħa tagħna ma' Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija bħal Marta u Marija tallimna nfittxu dak li jibqa' għal dejjem. Nitolbu żommna fis-servizz tiegħek mulej. Tiftakru għal ġrajja meta Ġesu mara għandhom u Ġesu qatt bil-qiegħda ikellimhom. U Marija niżlet tisimgħu imma Marta baqgħet tagħmel il-faċantu qaltu għajdilha lil Ġesu, qalt għajdilha tiġi tennu, qalla Marta Marta. Marija għażlet is-sem it-tajjeb. Fil-ħajja hemm post għal kollox, hemm post għax-xogħol, però hemm post għal Ġesu. U dak għandu jieħu l-preċedenza eżis ħut il-quddiesa. Tittaf x'post għandu Alla f'ħajtek, ara x'post għandha l-quddiesa. Għax bl-ebda mod aqwa mill-quddiesa ma nistgħu niltaqgħu mal-Alla u nħallu l-Alla jiltaqa' magħna. Allura tbiegħed mill-quddiesa u tkun tbett minn Alla u minn Ġesu. Dak li jgħallmuna dawn. Ejjew eżis ħuti jekk insellem minn qalbi lil ħafna li jsegwu dil-quddiesa, ħafna li sfortunatament jixtiequ jmorru l-kniesi ma jistgħux, ma speċjali lilkom eżis ħutna anzjani u morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, intom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Minn qalbi nitlob ukoll għalikom li titolbuna nitolbu għalikom. U għalikom eżis ħutna li forsi bħalissa għaddijin mhix mument mudlam ta' ħajja, forsi mart mentali. U xek taqtawx qalbkom, Ġesu magħkom, Ġesu jħobbkom.
Omna Marija, li nafdaw lilkom u lilna nfusna fidejja, ħatressaqna ilen Ġesu bina. Fiskiet, ejjew b'fiduċja kbira f'dan Alla tagħna li tant iħobbna, nresqulu t-talba tagħna. Atina mulej li kull ma nagħmlu jkun ta' ġieħ għalejk u ta' għajnuna l-ħutna fil-bżonn sabiex nagħtu x-xhieda tal-fidi u t-tama tagħna f'ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan il-mawlud bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu li fuq jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-mawlud. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna li juniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn bżoniti u d-dunub tiegħi neħħi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier jista' kollox. Aħna winxandru mulej leġubijiet kbar li inti għamilt f'Santa Marta, Santa Marija u San Lażaru fiċ-ċokun tagħna nitolbu lill-kobor tiegħek biex kif lilhom oġbithom ix-xhieda ta' mħabbtek, biex kif lilek oġbitek ix-xhieda ta' mħabbithom, hekk ukoll jogħġbok tilqa' s-servizz tagħna għad-dejja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġema tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ moti lill-istess doni tiegħek. Intallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna mdawrejn minn sħabek kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-turoni u mad-dominazzjonijiet, mal-ġema kotrana tal-qaddisejn tas-sema intennu l-innu tat-tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr
tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ma speċjali llum qegħdin nitolbu għall-mejtin kollha tal-familja mifsud. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Santa Marta, Santa Marija u San Lażru u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti, kemm importanti li nistaqsu lilna nfusna x'hemm f'qalbi. Eżis ħuti, x'inhi l-iktar ħaġa importanti f'ħajti? Jekk f'qalbi m'hemmx Alla u l-imħabba, qalbi hija vojta u nipprova nimlija bl-affarijiet tad-dinja u nkompli nħaffer il-vojt ta' qalbi. Imbagħad għalhekk l-addictions ta' żmien eżis ħuti, għax tieħu kemm tieħu mid-dinja ma tixbax. U x'hekk anzi, u x'hekk tibda tħossok iżjed vojt. Dak li jimla l-qalb Alla u l-imħabba u Alla biss eżis ħuti. Jew għalhekk b'xewqa li ta' bilħaq ngħixuha din il-verità. Indur lejn Alla missierna u ngħidulu bil-qalb. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswa b'lielna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Iżda l-ħnina tiegħek tkun hija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Dem ta' Kristu ħarisni. ħanejdulu grazzi bil-qalb l-mulej, eżisħuti għal din l-Ewkaristija li ċċelebrajna. Nejdu bil-qalb, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Irċevejna mulej il-ġisem imqaddes u d-dem għażiż ta' ibnek il-waħdieni. Għamil din it-qarbina tenna ninfatmu mill-fruwat tal-art biex fuq l-eżempju ta' Santa Marta, Santa Marija u San Lazru inħobbuk dejjem iżjed minn qalbna, ħanaslu f'lena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema bi Kristu Siedna. Ħanejdu 3 Avumarijiet f'ġieħ 3 ijiem lill-ġisem tal-Tagħna Marija dan fil-qabar. Nixtieq noffrihom lil Omna Marija biex tgħin lilna l-Maltin u l-Awċin kollha, ħanejt il-bnedmin kollha nifhmu li f'qalbna li l-qalb tagħna tintela biss balla u bl-imħabba. Mena jew qalb vojta jew qalbna mimlija balla u bl-imħabba. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Teslim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija kim bjerka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. O Marija li tħallif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom l-kol.